il-qrar qed isir fil-kamra tal-qrar fis-sagristija min għandu bżonn iqer qed inqarru. جبارتنا فليمكن مولاي كلمتك معطسة قلب وضليلنا بالجسم تبلك هاي فين ملي مهابا Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba Alla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qudiesa nofruha l-erwieħ ta' Toni u Carmena Camilleri. Illum qegħdin fit-tieni jerba tal-Madunna sa nagħmlu l-Qudiesa tal-Verġi Mqazza Marija għajn ta' dawlu ħajja. Nilqalilkom hawnhekk f'din il-ċelebrazzjoni tant sabiħa u ninaqdu wkoll maħudna l-immigranti dawk fl-Amerika, fl-Istati Uniti, il-Kanada u l-Awstralja b'mod speċjali id-devoti tal-Madonna ġewwa s-santwarju ta' Bacchus Marsh illi huwa kif tafu mmexxi minn Dun Beneditt Camilleri, Monsignor Beneditt Camilleri. Nitolbu għalihom u nitolbu wkoll għall-murda kollha tagħna, speċjalment dawk li għaddejjin mit-taħbejt il-kbir
ħalli l-Madonna tkun ta' verament kif ħan nitolbu f'dil qudiesa ta' ħajja u dawla għalihom. Ħutihom narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Mulej il-Knisja mill-fonti tal-ilma safi tal-Mamudija tagħti t-twelid ġdejd bħala bnedmin tas-sema lil bnedmin li jiġu fid-dinja bħala bnedmin tal-art, għatija li twassalhom għax-xeb sħiħ ma' dak li tagħna l-ħajja li mwieled minn verġini safja u ħelwa sar il-gbej fost ħafna ħwa u feddej ta' kulħadd. Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla mek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu f'Antijokja xi wħud minn tal-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwa jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejja ma' Mosè ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba għamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bis-sħiħ. Għalhekk qatawa li Pawlu u Barnaba u xi wħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-apostli u lill-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Il-ġemma tal-Knisja marret abbadhom it-triq u huma għaddew mill-Feniċja u s-Samarija jitkellmu fuq il-konverżjoni tal-pagani u jinislu ferr kbir fost l-aħwa kollha. Meta waslu Ġerusalemm, il-ġemma tal-Knisja, l-apostli u l-Presbiteri laqawhom tajjeb u huma rfuhom dak kollu li Alla kien għamel magħhom. Iżda xi wħud min-naħa tal-Fariżej li kienu hemmnu għamu jgħidu jeħtieġ li l-pagani jqogħdu għaċ-ċirkonċiżjoni u jkunu obbligati iħarsu l-liġi ta' Mosè. Għalhekk l-apostli u l-Presbiteri iltaqgħu flimkien biex jaraw din il-kwistjoni. Il-kelma tal-mulej. Assalmi responsorjali nwieġbu, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, diġà qegħdin riġlejna fi bibek Ġerusalemm flimkien. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda, lejja tribujiet jitilgħu it-tribujiet tal-mulej. Hemm skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej għax hemm twaffqu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom jgħid il-mulej. Min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Alleluja. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jiena d-dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtagħha, kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jinaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha infisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja intom il-frijej, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad
frijej bħal dawn jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri illi intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. L-erba li għaddiet edna li matul din is-sena ħanippruvaw nimmeditaw dwar ir-raġunijiet ta' tifħil lill-Verġni Marija. Kif tafu aħna hawnhekk kull nhar Terba nagħmlu qudiesa b'tifħil lill-Verġni Marija b'xi suġġett illum hija għajn u dawl tal-ħajja tagħna, il-Verġni Marija. U fil-prefazju fit-talba tal-bidu tat-talba Ewkaristika insibu ir-raġuni għaliex qegħdin niċċelebraw dan it-titlu tal-Madonna. Allura wara li s-saċerdot jgħidilna jassigurana li l-mulej u għamana, n-saċerdot li l-mulej ma'kom, miegħek ukoll nerfgħu qlubna il-fuq. Imbagħad hemmhekk f'dak li jissejjaħ il-korpus fin-nofs tal-prefazju nagħtu r-raġuni għaliex qegħdin infaħru lill-Alla u lil Marja. La Alla u laqqas il-Madonna m'għandhom bżonn it-tifħir tagħna, dak it-tifħir nagħmluh għax aħna l-qalb tagħna tintela bih u rridu nikkomunikaw ir-ringrazzjament kbir illi jagħmel magħna meta lilna jtina ħafna grazzi l-ewwel wieħed id-don tal-eżistenza, id-don tas-saħħa u d-don li nelbu d-diffikultajiet. Fil-prefazju tal-lum il-motiv, ir-raġuni għaliex għandna nfaħħru lil Marija taħt dan it-titlu insibu din ir-raġuni. Għaliex b'don tal-għaġeb tat-tjieba tiegħek rid li fis-sagramenti tal-Knisja iseħħu l-misteri li fil-verità kollha seħħew fil-Verġni ħelwa u safja. Iseħħu s-sagramenti tal-Knisja. Fejn seħħew fil-Verġni Marija u kif iseħħu? Seħħew il-Verġni Marija il-bint adottiva tal-Missier, il-midluka tal-Ispiritu Santu. Hija dik li tatna il-ħobs ħaj. U aħna nipparteċipaw minn dawn it-tliet sagramenti prinċipali. Fil-Magħmudija tallimna l-Knisja. Il-Knisja mill-fonti tal-Magħmudija tagħti t-twelid ġdejt lill-ulid ġodda li bħala verġi tnissel mhux issa għall-ħajja imma tnissilhom fil-fidi bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. It-tieni twelid tagħna huwa t-twelid tal-fidi bil-qawwa tal-Ispiritu Santu x'don għandna tal-Magħmudija. Kemm għandna nitolbuha grazzja speċjali lill-Verġni Marija biex jgħidilna ħalli d-don tal-fidi ma jkunx don rigal moħbi mejjed imma jkun imsieħeb mix-xhieda. Ħalli l-qawwa tal-Ispiritu Santu aħna niksbuha kuljum mhux darba dakinhar li tammidna jew fil-griżma tal-isqof kuljum, speċjalment fid-deċiżjonijiet l-iktar ibsejn u qawwija li nieħdu. It-tieni, tidlek biż-żejt ta' għażiż tal-griżma dawk li għadhom kemm twildu biex fihom jinżel bid-doni tiegħek l-Ispiritu Santu li ssawwab bil-kotra fuq il-Verġni. Il-Verġni Marija mhux sabiħa x'illibsuha sabiħ, jew għax nagħmluha wiċċa sabiħ jew għajnejja sbieħ, sabiħa għax hija l-mimlija tal-Ispiritu Santu, il-midluka bl-Ispiritu Santu. Hija l-imdella tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu dellel il-qawwa tiegħu fuqha u imlija bid-doni kollha. Aħna wkoll lielna mhux daqs il-Verġni Marija, imma aħna wkoll tagħna d-doni u tagħna wkoll ir-rigali tiegħu. U aħna l-Verġni Marija jridu nitolbuha din il-grazzja li ngħixu l-Ispiritu Santu d-dilka tagħna fil-Magħmudija u fil-griżma tal-isqof biż-żejt tal-griżma li jtina l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ħadd minna ma jista' jgħid jien dajjef minix ngħix, minix kapaċi ngħix il-ħajja tal-fidi. Weħidna le bħala umani, imma bil-qawwa tal-Ispiritu Santu jimla l-qalb u jsaħħaħ ir-rida tagħna. Kif saħħaha fil-Verġni Marija biex jagħmilha dixxiplu perfett tal-mulej. Fl-aħħar nett sagramenti ieħor importanti li Marija tatuna bħala ħobs ħajja l-Ewkaristija. Il-Knisja tgħallem u kuljum tħejji il-mejda l-ulieda biex titmaħkom bil-ħobs tas-sema. Il-Verġni Marija tat għal ħajja tad-dinja Ġesu Kristu Sidna.
Ma nistgħux inkunu devoti tal-Madonna mingħajr ma nirċievu l-Ewkaristija possibilment kuljum. Miegħek kemm iddispjaċija l-Verġin Marija meta niġu nitolbuha, imma mbagħad taqas insellmu lil bina Ġesu. L-ewwel tislima li nagħmlu meta nidħlu hawnhekk fil-Knisja hija tislima lil preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Imbagħad possibilment illi nħejju ruħna ħalli nirċevuh. L-ikbar gost li nistgħu nagħtu lill-Verġin Marija aħna devoti tagħha meta tarana li nħobbu lil bina Ġesu. Anzi hi stess issir malma tagħna kif għandna nħobbu u nożżu il-preżenza ta' Ġesu fil-qalb tagħna. Li żammitu għal 9 xhur, li saret tabernaklu ħaj li ġarritu lil Ġesu ġewwa ħdana, li natallimna li wara li nirċevuh inġorruh ukoll lill-oħrajn. Dan ikun l-isbaħ rigal u dan ikun mod kif nistgħu ngħixu dawn it-tliet sagramenti jeżis għalina. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej f'din it-tieni erba tal-Madonna qegħdin nimmeditaw lil Mazza Marija għajn ta' dawlu ħajja nitolbu l-ewwel nettalina un preżenti biex lilna timlilna l-qalb tagħna bid-dawl tagħha ħallu nsiru imsieba ħfanali biex indawru l-ambjent tagħna, l-ambjent tal-familja tagħna, l-ambjent tal-ħbieb tagħna, l-ambjent tad-divertiment, biex kliemna u eminna jiġdu illi aħna tassew tal-mulej Ġesu. Nitolbu għal dawk il-persuni forsi qrib tagħna, familji tagħna illi ma jħossux biżżejjed id-don tal-fidi, għal dawk li il-fjamma tal-fidi bħal fjamma tal-blandu li hawn ħdejja tbaxxiet xi ftit jekk mhux ukoll intilfet. Ħalli bil-qawwa tal-Ispirtu Santu terġa' tixel din il-fjamma fil-qalb tagħhom u jiftakru li Alla iħobbu miħinna lihom jagħtihom il-faraġ u huma msejħin biex ikunu dawl għall-oħrajn. Nitolbu għall-morda u dawk li qalbhom maqtuwa illi ħlif dlam quddiem għajnejhom ma jarawx, għal dawk li għaddejjin mill-mument ta' diffikultajiet fil-familji tagħhom. Tant koppji żgħażagħ li jintaqgħu ma' diffikultajiet, tant koppji jiffaċċjaw il-kruwa tas-separazzjoni biex id-dawl tagħna jakkumpanjahom, biex id-dawl tal-mulej jakkumpanjahom fid-deċiżjonijiet jibsa, biex jerġa' jkebbes imħabba faraġ u maħfra bejniethom. Nitolbuk għaż-żgħar tagħna biex dak it-tagħlim li huma rċivew dakinhar tal-formazzjoni tagħhom iħeġġeġ in-nar tal-fidi fil-qalb tagħhom ħalli jagħmlu deċiżjonijiet kbar u ma jinħakmux mill-kurrent tad-dinja u jintelqu għal modi ta' żminijietna u għal soċjetà bla fidi u bla tama. Nitolbu għajnejna fissi fuq il-Verġin Marija, impoġġu fil-qalb tagħha dawk is-sentimenti u talbiet għall-eżis tagħna u għal dawk il-persuni li għandhom bżonn it-talb tagħna. Niftakru familja Awċija li tela bit-tarbija tagħhom mal-kura barra minn Malta biex il-mulej jgħinhom u jagħtihom il-faraġ u l-fejqan li għandhom bżonn. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija semmu friġ l-altar tijek. Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jisħoqlok hawnatu.
Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa Missier għaddejs l-offerta li qiegħda tagħmillek il-Knisja Verġni. Hija tagħmel dak li għamlethom Kristu biex tkun ġisem wieħed miġbur minn kull ġens u nazzjon u moti l-ħajja mill-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj għaliex b'don tal-għaġeb tat-tjieba tiegħek rid li fis-sagramenti tal-Knisja iseħħu l-misteri li fil-verità kollha seħħew fil-Verġni ħelwa u safja. Il-Knisja mill-fonti tal-Magħmudija tagħti twelid lill-ulied ġodda li hi bħala Verġni tnissel bil-fidi u l-Ispirtu Santu. Tidlek biż-żejt għażiż tal-Griżma dawk li għadhom kemm twildu biex fihom jinżel bid-doni tiegħu l-Ispirtu Santu li ssawwab bil-kottra fil-Verġni mbierka u kuljum tħejji l-mejda għall-ulieda biex titmaħħom bil-ħobs tas-sema li l-Verġni Marija tat għall-ħajja tad-dinja Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem qudiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit birek minn ġej f'isem il-mulej. Għaddejs tas-sewi int mulej inti lajn ta' kull qdusija għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi ġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu bixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokoltana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Toni u Carmena Camilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو في كريستو jenata lilek Alla missier li tista kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Qabel ma ngħidu din it-talba u nidħlu wiċċ imwiċċ mal-missier tagħna tas-sema, impoġġu lil xi ħadd għażejsa għalina li għandu bżonn il-protezzjoni l-għajnuna tal-missier tagħna. Nasbu ftejtek fil-qalb tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnate, ikolli trid inti fis-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina illum, affrinna dunubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, bla daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha istimula da li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħin jindawk l-huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u
سما جديدة قديس قوي تكوني مبيرك مولاي تكوني مبيرك مولاي على دايم ومبيرك لسم قديس ليك هللويا هللويا انت مولاي اللي تحبنا الكل حارس لينا بحرسة كله نينا كلك تيبا تكوني مبيرك مولاي تكوني مبيرك مولاي على دايم ومبيرك لسم قديس ليك هللويا هللويا O Marija wisgrazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità nitolbu. Imla mulej bl-Ispirtu ta' Kristu lilna li inti tmajd bil-ġisem qaddejs ta' Kristu biex imexxi dejjem kull emil tagħna u jdawwa l-triqat kollha tal-Knisja u li qaddes il-ħajja kollha tal-Verġini Marija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Tlieta Avamarijiet il-Madonna l-familji kollha tagħna, slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija o kemmi dolejju dak ismek sabiħ kemm toħroġ qawwija il-kelma min qalbna bit-tamali ta' qalbna jatik l-akbar ġid. Int l-għaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek bik mimli kull żmien. Kun infakkar Ġesu Kristu.